Brabta mal-ispazji ġodda mħabbra nhar il-ġimgħa mill-Prim Ministru Robert Abela tkellimna ma' diversi sindki u minority leaders li l-kol kellhom reazzjoni pożittiva għal dawn il-pulmuni ħodor li se jkomplu jsebħu l-irħula tagħhom filwaqt li jipprovdu spazju miftuħ ieħor lill-familji. Dawn l-erbartijiet li s'issa jinsabu f'żona ta' żvilupp kieku jistgħu jinbnew fuqhom madwar 30 blokka ta' appartamenti. Madankollu l-Gvern qed jażel li jipproċedi b'deċiżjonijiet li jiffavorixxu aktar spazji miftuħa fil-qalba tal-irħula ta' pajjiżna. Dawn is-sindki u l-minority leaders innotaw li din kienet wedda elettorali fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista Malta flimkien. Is-sindku ta' Ħalluqa John Xkembri tkellem dwar dan filwaqt li spjega kif dan il-proġett se jsir fi triq Mikelanġ Sapjano fejn żona tal-iżvilupp għal 5 solari ta' bini issa se tinbidel fi 3400 metru kwadru ta' spazju aħdar għall-familji. Sodisfat ħafna blaħbaħ li ħabbar il-Prim Ministru dalodu dik kienet waħda mill-wedjiet fil-manifest elettorali fil-fatt illum il-ħolma tagħna li jkollna spazju miftuħ fir-raħal tagħna se ssir realtà. Dan huwa gvern tan-nies, dan huwa gvern illi mill-kliem jgħaddi għal fatti, dan huwa gvern illi dak li jwiegħed iwettaq. Fil-fatt fil-waqt li fil-weda elettorali tal-Partit Laburista jingħad li għandhom jingħataw 20,000 metru kwadru lin-nies għad-Gawdija, dawn l-erbartijiet waħedhom ikopru madwar 8,000 metru kwadru ta' art. F'Ħalkirkop fi triq Nerik Mizzi, żona ta' żvilupp għal 5 solari ta' bini se tinbidel fi spazju miftuħ ta' 1,100 metru kwadru. Is-sindku tal-lokal Terin Saġu spjega kif din l-inizjattiva se turi biċ-ċar il-messaġġ tal-Gvern ċentrali lejn ambjent aktar sostenibbli. Huwa dak dejjem il-ħsieb tagħna li fejn hemm artijiet tal-Gvern jiġu użati mill-pubbliku. U dan huwa l-messaġġ li l-Gvern ċentrali qed iwassal u ovvjament aħna bħala Ħalkirkop konna nafu b'dil-art tal-Gvern u suġġerinja li Project Green biex illum il-ġurnata ħankun qed naraw l-ewwel pass li din-l-art ta' din Project Green biex fil-ġranet u l-ġimgħat li ġejjin ħankun qed naraw din-l-art tinbidel fi ġnien pubbliku. F'Ħallija fi triq Merino 700 metru kwadru ta' spazju miftuħ se jieħu post dak li seta' jkun żvilupp għal 4 solari ta' bini. Il-minority leader Lorin Farrugia spjegax se jsir fil-lokal u kif dan se jaffettwa lir-residenti u dawk li jżuru l-lokal. Ħajkun pulmun ġdid ġol qalba tar-raħal. Aħna ma nistgħux ma nirringrazzjawx il-Gvern ta' dawn il-proġetti, il-Project Green, talli ħalli ġnien li kien ilu mitlu għal bosta snin se jagħmlu ġnien apert għal pubbliku biex ikun jista' jgawdih kulħadd kemm in-nies residenti ta' Ħallija kif ukoll min jiġi jżur il-lokalità sabiħa tagħna. Tal-istess sentiment kien is-sindku ta' Ħallija Anthony Dalli. Aħna dinejna nistennewha ħafna. Dan huwa proġett ieħor li ħallija kulħadd jaf kemm hu sabiħ u se nkomplu nsebħuh. Dan hemm ġnien li fih ħajt kbir tal-Briks jisu fortizza u dan se jispiċċa kollu u jsir ġnien pubbliku. Aħna nilqgħu di bħala kunsill xi ħaġa pożittiva għar-raħal tagħna. Adrian Domnikellu li huwa minority leader fih dan il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan spjega kif San Ġiljan proġett f'ta' ġorni se jara żona tal-iżvilupp għal binjiet differenti tinbidel f'2300 metru kwadru sabiex titgawda mill-familji tal-madwar. Huwa proġett li hawn bżonn ħafna speċjalment f'din iż-żona. Din iż-żona hawnhekk fil-City Housing Estate ma tantx hawn spazji miftuħa. Jiġifieri minnu nnifsu dan il-proġett ħajkun qed jivverifikaw minnu ir-residenti taż-żona. Post ħadrani, post miftuħ fejn jistgħu jirrikreaw ruhom flimkien huma u l-familji tagħhom.